f'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Mela, Kalamita ikompli hawnhekk, grazzi tal qegħdin magħna u qed isseguna u qed tibatunna ħafna messaġġi sbieħ miegħi il-manager għall-komunikazzjoni Kane Said li mhux l-ewwel darba li kien magħna wara nofsinhar tajjeb lilek. Nsellimlek Tiziana, nsellem lit-tim kollu wara Kalamita u nsellem lit-telespettaturi wkoll. Imma naħseb di l-ewwel darba qed niltaqgħu din l-iskeda u ej viva. Mela, ħanitkellmu daqsxejn dwar il-lob responsabbli. Tajjeb, mhux l-ewwel darba li nsemmuha Responsible Gaming Foundation. Il-helpline diġà tela, għandkom kull mezz soċjali possibbli fejn intom tistgħu iċċemplu jew inkella titkellmu ma' xi ħadd. Tiddejqux, ibqgħu anonimi, tgħidux min intom, ma jimpurtax. Anka kejn dawk illi jgħixu ma' persuna illi għandha ħanajtek dan il-vizzju. Mela, l-attività tal-lob tal-azzart tibda ssir problema. Ekku, sfortunatament nsibu każi fejn il-logħba tal-azzard minn sempliċi attività ta' rikreazzjoni u divertiment tmur oltre u tmiss id-demm u l-laħam tal-persuna fl-imma sens. Li l-persuna tant jibda jatwa l-attività b'mod eċċessiv li jibda jaqa' fi perkussjonijiet problematiċi. Ġifieri jibda jaqa' fil-vizzju. Iva, kif qed tgħid tajjeb ħafna inti u kif hemm niżel fuq l-iskrin il-fondazzjoni toffri il-support tagħha, support meħtieġ, nisimgħu il-karba tal-ivvizzjat imma mhux biss. Nisimgħu wkoll il-karba tal-persuni tal-madwar. Mhux faċli Tiziana meta jkollok il-maħbub tiegħek, il-maħbuba tiegħek tkun għaddejja mill-vizzju tal-lob tal-azzart. Normalment il-persuna tinnega, tkun qiegħda aljenata, tgħix f'ħolma u biex taċċetta li għandha problema u biex taċċetta li għandha bżonn is-support ma nistax ngħidlek li hija xi ħaġa faċli. Ekku, għax da jista' jkun li l-persuna stess tgħidlek u le. Ma qed nagħmel xejn ħażin, eżempju. Normalment li jiġri meta l-affarijiet jeskalaw, meta l-problemi jeskalaw, meta l-riperkussjonijiet finanzjarji il-persuna tmiss il-qiegħ tal-but tagħha, hemmhekk fejn l-ivvizzjata jirrealizza jew tirrealizza li isma' mhux hi biss daħlet f'saram imma daħlet f'saram ukoll il-familjari tagħha u l-itfal tagħha sfortunatament. Għalhekk kif dejjem nirrepeti nħeġġeġ lil kull min jismani, jarani fuq kwalunkwe programm u nniġġiżlu ftit il-kuxjenza Tiziana. Nħeġġeġha biex iċempel fuq il-linja ta' support nazzjonali tagħna 1777 staff imħarreġ nilqgħu il-karba naħdmu id fit ma' entitajiet oħra fosthom Setqa, Caritas, you name it, biex nipprovdu l-aħjar support meħtieġ. Proset. L-esklużjoni tista' tgħin fil-proċess ta' rkupru? Iva, wieħed mis-servizzi li l-Fondazzjoni toffri hija s-servizz ta' formuli ta' esklużjoni, ġifieri. Normalment iċemplulna vvizzjati li jkunu jixtiequ li iċċaħdu lilhom infushom milli jidħlu fil-ħwienet tal-lob swali tat-tomla anke casinos liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob. Dan il-proċess sibnieh validu immens fil-proċess ta' rkupru tal-persuna mill-vizzju. Allura natwaw persuna xi tagħmel iċċempel fuq il-linja ta' support tagħna 1777 huma l-aġent partikolari tibbukja slot fejn tiġi f'konfidenzjalità assoluta il-premises tagħna u teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Issa importanti, number 1 li l-persuna ġib l-ID card magħha. U number 2 li jekk beħsieba teskludi lilha nnifisha l-perjodu indefinit, ikollna bżonn naraw ċertifikat mediku.
kemm qabel ma jsir l-esklużjoni b'mod indefinit u anke meta jgħaddi l-perjodu l-persuna tkun tixtieq twaqqafha. Hemmhekk aħna nitolbu ċertifikat mediku. Għandna wkoll għażla oħra ta' auto-renew, jiġifieri ma jkunx hemm bżonn l-persuna terġa' tiġi. L-esklużjoni tiġġedded minn sena l-oħra b'mod awtomatiku. Jekk il-persuna tkun trid twaqqafha f'tali perjodu, tkun tista' twaqqafha imma l-esklużjoni tieqaf wara d-data ta' eluq. Sewwa. Aħna sibna li tali proċedura nerġa' nirrepeti tgħin lill-avvizzjat biex ma jersaqx lejn postijiet li joffrulu tentazzjoni tizzjana. Jekk persuna tkun għaddejja mill-vizzju l-fondazzjoni ma tissuġġerix li tmur postijiet fejn anka fil-viżiv fejn tiġi attratta għal tali lob. Oġbitni xi ħaġa kont se nsaqsik li mhux kemm il-persuna tgħidlek isma' jirħa waqqaf issa. Ċi mhix logħba di mbagħad logħba f'logħba ħanajtek li inti tiddeċidu li ħanerġa' niftaħha. ċi inti dejjem għandek. Iva. Issa għandek id-deadline li trid tistennija bil-fors imbagħad. Ekku. Importanti għax inkella kif qed tgħid inti l-proċedura ma tkun tiswa xejn. Tal-affari. Jiena dejjem insemmi l-iktar biċċa diffiċli tkun li l-persuna tammetti u tersa tirrikorri għas-servizz ħanajtek. Ekku. X'parir senatu lil dawn in-nies li forsi qegħdin jarawna jafu ma mhux qed jammettu? Ara, normalment persuna tinnega. Jiġifieri tgħidlek kollox miexi sew, l-ammonti mhumiex ammonti kbar, imma kif nerġa' nirrepeti l-affarijiet jeskalaw imbagħad il-Malti jgħidlek ikun tard wisq. Imma jiena ma nħobbx inħares lejha b'dak il-mod, qatt mu tard wisq, dejjem hemm iċ-ċans, dejjem hemm il-lok biex persuna tammetti u timprovja l-istil ta' ħajja tagħha u mhux tagħha biss imma anke tal-familja tagħha. Iva, il-support qiegħed hemmhekk, l-għajnuna qiegħda hemmhekk, sta l-persuna li tagħmel kuraġġ tizzjana li taqleb il-folja ta' ħajjitha, li tkun willing li taqleb il-folja ta' ħajjitha. Jekk persuna iċċempel f'isem persuna oħra u pinġilna stampa għal xejn għax jekk il-vizzjat ma jammettix telefonata tkun biss ta' support imma ma tkunx ta' għajnuna. U l-fondazzjoni dejjem tibqa' imħarġa sena sħiħa fuq hekk. Ejja neqilbu naqra l-paġna. Hemm min u ġieli ġrad din anke waqt il-programm li jgħidlek imma jiena nilab biljett darba fil-ġimgħa jew darbtejn. Jew ikollu budget iffissat għall-attività ekku. Ma fiha xejn ħażin. Jekk persuna tatwa din l-attività tal-lob tal-azzard taħt kontroll, jiġifieri tagħmel budget fix-xahar skont il-paga tagħha u tagħmel rendikont tal-ħin li hija qatta ma fiha xejn ħażin, anzi il-lob tal-azzard għandu l-pożittiv ukoll. Jgħinek soċjalment, intaqa' man-nies u iferħek ukoll minn banda. Imma rridu nżommu limitu, kif naqbżu l-limitu, rridu nkunu kapaċi ngħidu daqshekk u nqumu minn fuq il-mejda tal-lob. Jekk naqgħu fil-vizzju, x'jista' jagħmel persuna tizzjana, jibda jsaqsi ċertu mistoqsijiet lilu nnifsu. Isma' jiena qed inkun finanzjarjament stabbli għal uliedi, jew qed nirrikorri għall-logħba tal-azzard kull darba. Qiegħed inkun attent fuq il-post tax-xogħol jew moħħni l-ħin kollu fuq il-logħob li semmuni nilagħab il-każino. Anyway, daw il-mistoqsijiet iġeluna nirrikonoxxu li hemm problema. Inħeġġeġ lin-nies biex issaqsuhom dawn il-mistoqsijiet fil-kwitt ta' darhom u ma jħallux l-eċċessività twassalhom għall-qassara. Ekku. Il-persuni illi qegħdin friskju.
X'inhu? Ara, persuna li qiegħda f'riskju tista' tgħid kulħadd ikun f'riskju fl-attività tal-lob tal-azzard. Kemm inti kapaċi tikkontrolla. Jiġifieri inti kull meta tilab il-logħba tal-azzard dejjem qed tirriskja ammont ta' flus, jiġifieri għalhekk nerġa' nirrepeti dejjem qiegħed fir-riskju. Imma hemm mod li r-riskju jkun ikkontrollat kemm qed tonfoq flus minn butek. Jiena kapaċi nonfoq illum 50 euro, 100 euro f'tali ġurnata, kif jaqbżu dawk l-ammonti jiena irrid nieqaf. Jekk nibda naqbiżhom mela naqbiżhom illum, okej, kapaċi. Famuża u iva. Naqbiżhom it-tieni darba u iva ma t-tielet darba raba darba kemm ħandum noħroġ minn buti. Sfortunatament tizja nisimgħu b'każijiet li l-ammonti ta' flus jolew mola s-sema hemm saħansitra jilagħbu proprjetajiet kemm jista' jkun we keep the activity enjoyable. Ġifieri jekk nibdew nirriskjaw aktar milli misna id-divertiment u r-rekreazzjoni tispiċċa kompletament u nibdew nilagħbu bit-tama li nerġgħu nġibu lura dak kollu li tlifna. Sfortunatament trid insemmi wkoll il-problema tal-użura. Huwa każ soċjali finanzjarju fejn kemm jista' jkun inħeġġeġ lil persuni ma jisselfux flejjes minn fuq l-idejn biex bit-tama li jintrebħu flus oħra. Għaliex it's a recurring procedure li sfortunatament ma tfiqqat minnha. Proset. Mela, 1777 telefonata l-bot, saqsu, tkellmu, anka jekk minn għalik li għax ħana qaċċajt, għax ħan saqsi din il-mistoqsija. Le, aħjarek, mill-lin kien għaddejjin bid-dubji. Iva, u memx għalfej lanqas jekk għandek il-vizzju ċempel fuq il-linja ta' support. Support, ġifieri aħna nistgħu nissapportjaw b'informazzjoni wkoll. Kemm għandu ikun l-età li persuna tidħol f'każino pereżempju mistoqsijiet bħal daw. Jew saħansitra u li qed jilagħbu b'mod eċċessiv lob virtwali. X'nista' nagħmel? M'hemmx għalfejn tkun ivvizzjat biex iċċempel, aħna nistgħu nipprovdu s-support informatiku ħalli nispjegah bl-aqwa mod possibbli. Online Responsible Gaming Foundation, tistgħu anka taqbdu ċett. Online, ġi dak li jkun forsi li qed niddeq ċempel tkellmu. Il-fondazzjoni mhux laħat tikxef l-identità, la se ngħidu x'għamiltu, ġi dak li jkun anka sempliċi isma' qed nitħawwad għandi nieqaf qed nagħmel xi ħaġa ħażina, aħjar insaqsu milli kif nista' nqassam flusi b'mod aħjar, jeżistu xi skills ta' budget management, kif nista' nqassam ħini aħjar. Dawn huma kollha mistoqsijiet li l-fondazzjoni kapaċi tirrispondi għalihom u ittuk daqsxejn ta' xefaq dawl fil-perkors tal-attività tal-lob tal-azzard tiegħek. Ejja nagħlqu din il-rokna ngħidlek parir. Forsi aħna qed nitkellmu daqsxejn għax huwa jibes is-suġġett u li hu. Imma forsi parir pożittiv lil xi ħadd li qiegħed jarana bħalissa u mill-intervista tagħna. Ekku, il-parir li ejjew nżommu l-attività tal-lob tal-azzard bil-pożittiv kollu tagħha. Ejja nżommuha tagħtina pjaċir. U kif naqbżu il-limiti nerġa' ngħid inqumu minn fuq il-mejda tal-logħba. Jekk sfortunatament taqa' fil-vizzju ir-responsabbiltà ma tibqax tottalik meta inti tkun ivvizzjat, imma fittex is-support, fittex l-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk u l-fondazzjoni dejjem qiegħda hemm biex tagħtiha. Taqtax qalbek, dawn mhumiex affarijiet ta' wara l-muntanji, kulħadd huwa bniedem tad-demm u l-laħam, kulħadd kapaċi jiżbalja, imma trid tkun kapaċi li taqleb ħajtek għall-aħjar. Proset, grazzi Kejn bħal dejjem. Grazzi lilek. Grazzi lilkom tal-li qed tissegwuna u anka tal-li intom ukoll tagħmlu
ħanajtek, użu minn daw is-servizzi kollha li aħna nkunu għadin nitkellmu hawnhekk waqt kalamita u intom forsi dak li jkun jgħid ħalli nipprova nagħmel pass il qoddim. Aħna wara kollox hekk irridu għalhekk inkunu qegħdin hawnhekk nitkellmu. Grazzi kien komplement tal-ġurnata tajba lilek, intom se tibqgħu magħna lix tal-waqt inkomplu b'aktar mistednin ibqgħu hemm.